Kemmina ċaġa sabiħa li vassalo grupp li huwa fost l-iktar grupp li għamel suċċess f'Malta. Jaħsbu wkoll f'dawk l-impjegati jew l-eks impjegati tagħhom li forsi kienu ftit inqas fortunati minn oħrajn. U interessanti li teżisti din l-Arkati Foundation li taħseb f'dawn li kienu inqas fortunati. Allura jiena li naf il-Vassalo Group xi ftit minn qrib anke grazzi għall-parteċipazzjoni tiegħi b'mod partikolari fl-attivitajiet li normalment fihom l-impjegati jieħdu gost. Napprezza iktar li teżisti din il-fondazzjoni. Jiena naħdu l-opportunità biex nħeġġeġ u nagħmel appell kbir lill-impjegati ta' Vassallo Group illi jgħinu dawk illi kienu inqas fortunatu minnhom. Allura jistgħu da billi jidħlu fil-Fondazzjoni Arkati u min jaf, forsi għal ħares qatt ikollhom bżonn huma wkoll fil-futur.